Il-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Mirjam Dalli qalet li l-Gvern qed ikompli jaħdem biex isaħħaħ is-sistema ta' distribuzzjoni tal-elettriku biex jissalvagwardja l-provvisti u l-ħażna tal-enerġija li tiġġedded. Dr. Dalli qalet dan f'konferenza dwar id-dekarbonizzazzjoni lejn it-tisjieħ tal-iżvilupp sostenibbli fl-enerġija u l-bini sal-2050 bis-sem ta' bosta fis-settur fosthom periti u inġiniera. Qalet li l-Gvern irid jassigura li l-pajjiż inaqqas u kemm jista' jkun jelimina l-emissjonijiet minn gassijiet li jniġsu. Il-Ministru Dalli nnotat li minn kważi 3% fl-2013 l-enerġija minn ejjun li jiġġeddu żdieda tal-13.4% fl-2022. Semmiet li bħalissa regolatura servizzi tal-enerġija u l-ilma ir-Reuse qed jarbel 13 il-proposta għall-iżvilupp potenzjali ta' floating solar farms fl-ibra territorjali Maltin. Fil-konferenza l-Inġinier Charles Youssef ippreżenta tarif dettaljat dwar direttiva ġdida tal-bini u elenka diversi miżuri f'dokument tekniku li jsaħħu sostenibilità u l-effiċjenza fil-binijiet ġodda. Ammont ta' solar panels jew solar heaters jew heat pump water heaters biex il-kont tad-dawl ta' dik il-binja ikun ferm inqas u ovvjament il-tniġġis tal-arja ikun ferm inqas. Għal id-dokument iservu wkoll ta' gwida rinnovar ta' binjiet eżistenti. Il-technical document F ukoll jagħtik ċertu miżuri. X'inhu l-inqas EPC li jrid ikollok? EPC ġifieri qisu ċertifikat jixbaħ ħafna lil class A, class B tal-fridges, tal-freezers, tal-washing machines li aħna mdorrijin bihom. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-ippjanar sostenibbli Ryan Kallus qal li skont statistika tal-2022 Malta kienet fost 5 pajjiżi Ewropej li żiedu l-emissjonijiet minkejja li trid tnaqqashom 19% sal-2030. Għalli dan ifisser li d-direzzjoni tal-pajjiż trid tinbidel fuq livell governattiv, ta' policies u anke b'tibdil fil-mentalità. Il-Ministru għall-Ġustizzja u l-Kostruzzjoni Jonathan Attard qal li t-tibdil li daħal fis-seħħ fis-settur tal-kostruzzjoni huwa intenzjonat li jwassal ukoll biex il-periti jiddisinjaw binijiet prattiċi iżda wkoll sostenibbli.